Id-deputata nazzjonalista Yves Borg Bonello ma temminx li min se jkun il-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista jista' jkun f'pożizzjoni li jippubblika l-kontijiet awditjati fl-ewwel mitjum. Dan minkejja li żewġ kontestanti li esprimew l-interess għall-ola kariga Alex Borg u Adrian Delija, it-tnejn li huma għamlu tali wedi bilan li jiksbu l-appoġġ mit-tesserati nazzjonalisti. Tant ma temminx li se jsir dan li Borg Bonello baqgħet ma wieġbet assolutament xejn meta staqsejniha speċifikament dwar dan. Adrian Delija kif ukoll Alex Borg qegħdin jipproponu li jew qegħdin jgħidu li sal-ewwel mitjum wara li jkunu saru kap tal-partit ser ikunu qegħdin jippubblikaw l-accounts tal-Partit Nazzjonalista. Issa din qed titpenġa bħala xi ħaġa faċli li tista' ssir fl-ewwel mitjum. Allura l-mistoqsija tiġi weħeda, x'kienet jagħmel ħażin Bernard Grech biex fl-aħħar 5 snin ma rnexxlux jippubblika l-accounts tal-partit? Palissa l-Partit Nazzjonalista għaddej minn proċess għal-kap ġdid u ninsab ċerta li il-proċess u żewġ kandidati kapaċi waslu għal-Partit Nazzjonalista aktar b'saħħtu u Partit Nazzjonalista aktar b'saħħtu jfisser pajjiż aktar b'saħħtu. Weġibtek, grazzi. Taħt it-tmexxija tal-kapuxxenti nazzjonalista Bernard Grech, il-PN baqa' qatt ma rnexxielu jippubblika l-kontijiet tiegħu. Kawża ta' dan, Grech ta' spiss kien ikun mistoqsi mill-midja dwar il-qagħda finanzjarja imwera tal-Partit Nazzjonalista. Fost l-oħrajn Grech kien iffaċċjat b'din ir-realtà minn ġurnalista Times xarilu hawnhekk u kien wieġeb hekk. Can you give us a date when will this be done? When will we see at least the 2022 account, for example? Ovvjament m'iniex pożizzjoni li nagħtik data issa. Ġej l-aħħar sal-aħħar tas-sena. Jiena ma nħobbx nagħti dati. L-aħħar ċifra tad-dejn li ngħatat minn Grech kienet li dan ilaħħaq 32 miljun euro f'Novembru tas-sena li għaddiet. Avolja informazzjoni li għandu dan l-istazzjon tgħid li dan id-dejn attwalment żdied b'mod konsiderevoli. L-iskumdità ta' Grech kull meta dan is-suġġett kien jinqala mill-ġurnalisti, skumdità li tidher ukoll fid-deputati nazzjonalisti kollha, waslitu biex f'Marzu tas-sena li għaddiet jgħid li kien għadu ma sabx awditur.